Il-COVID-19 ikompli jolli rasu f'pajjiżna b'żewġ persuni oħrajn jispiċċaw vittmi tiegħu. L-ewwel każ hu ta' raġel ta' 75 sena li kien ikkonfermat pożittiv għall-virus fit-2 ta' Novembru u miet l-erba' fir-residenza Good Samaritan. It-tieni każ hu ta' raġel ta' 73 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-11 ta' Novembru u miet matul il-jum tal-ħamis fl-Isptar Mater Dei. Bekk il-vittmi tal-virus f'pajjiżna issa jammontaw għal 106. Sa dan it-tant fl-aħħar 24 sija kienu reġistrati 140 każ ġdid bit-total tal-każi issa tela għal 8777. Bekk meta wieħed jottu koll lil vittmi sissa u l-117 persuna li fieqet fl-aħħar sigħat, il-każi attivi issa telgħu għal 2159. Iżda minkejja ċifri dejjem jiżdiedu, fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jgħid li mhux jara żidiet b'rata qawwija. Sissa bil-miżuri li ħadna qegħdin naraw illi mhux qed ikollna żieda esponenzjali fir-rata ta' każijiet ġodda. Skont l-informazzjoni mogħtija mill-Ministeru tas-Saħħa, 22 mill-każi mħabbra l-erba' kienu taqraba ta' persuni li riżultaw pożittivi għall-virus fil-jiem li għaddew. 18 kienu kollegi tax-xogħol u 14 minn kuntatt dirett. Dan ifisser li l-kumplament tal-173 każ kienu sporadiċi, jiġifieri li ma jafux minn fejn ħadu l-virus. U fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni ta' tħassib għal ħafna, l-Assoċjazzjoni Medika Maltija qed ittenni l-appell lill-Prim Ministru u lill-Gvern biex jiddikjaraw stat ta' emerġenza fis-saħħa. It-tobba tennew li l-miżuri preżenti mhux talli għandhom jitnaqsu, iżda jeħtieġ li jiżdiedu. Intant l-istess pandemija qed tibqa' tħalli l-effetti tagħha anke fuq l-ekonomija. Kif ikkonferma rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta li juri li f'Ottubru kien hemm tnaqqis fis-sentiment ekonomiku minħabba żieda fl-infezzjonijiet tal-COVID-19. It-tnaqqis fis-sentiment kien primarjament xprunat minn tnaqqis sinifikanti fil-fiduċja fis-settur tas-servizzi, fis-settur tal-kostruzzjoni u fost il-konsumaturi.